Iż-żejt taż-żebbuġa, il-frott tas-siġra li narawha ssebbaħ il-pajsaġġ ta' gżejjer tagħna u ta' kull pajjiż ieħor taż-żona tal-Mediterran. Iż-żejt taż-żebbuġa, likwidu debini li b'diversi modi sa mill-qedem ikkaratteristika l-kultura tal-Mediterran. Iż-żejt taż-żebbuġa, nutriment, mediċina, prodott kosmetiku, likwidu importanti, likwidu bżonjuż, likwidu prezzjuż, likwidu li l-poplu Mediterrani rabat miegħu ħafna sinifikati. Biżżejjed wieħed jiftaħ il-Bibja u wieħed jinduna kemm dan il-prodott kellu valur simboliku kbir għall-poplu ta' Iżrael. B'dan il-likwidu kienu jiġu midluka l-qassisin u r-rejiet tal-poplu ta' Iżrael. Għalfejn iż-żejt? Għax għall-poplu Ludi il-bniedem midluk biż-żejt huwa l-bniedem imsejjaħ issa b'dinjità, b'responsabilità ġdida mogħnija bil-qawwa t'Alla. Għall-poplu ta' Iżrael iż-żejt huwa simbolu ta' azzjoni t'Alla. Il-bniedem midluk biż-żejt huwa l-bniedem li fuqu wafqet il-grazzja t'Alla u bidlitu. Iż-żejt li kien jissawwa b'abbundanza għaliex abbundanti u kbira hija l-grazzja t'Alla. Iż-żejt taż-żebbuġa, il-prodott ta' siġra ħajja, jissimbolizza u jikxef lil Alla ħaj, Alla li jagħżel u jbierek lil magħżulin tiegħu. Kien proprju għalhekk illi anke l-insara beqgħu jagħmlu użu minn dan il-likwidu u huma wkoll beqgħu jidilku lill-membri tagħhom. Fid-dilka taż-żejt, l-insara jilmħu l-ħidma tal-Ispirtu Santu li jinżel fuq il-persuna u jagħżilha. Il-poplu Kristjan, il-poplu ta' bilħaq midluk, isawwab lill-membri tiegħu biż-żejt f'diversi stadji tal-ħajja tagħhom. Fil-bidu tal-ħajja fis-sagrament tal-Magħmudija u meta l-ħajja fuq din l-art tibda risqa lejn it-tmiem tagħha fis-sagrament tad-dilka tal-morda. Iż-żejt taż-żebbuġa meħud minn siġra matura li issa bdiet tagħti l-frott jintuża biex jagħti l-maturità fil-fidi lil min ikun midluk bih fis-sagrament tal-konfermazzjoni. Iż-żejt, preżenti f'kull mument tal-ħajja tan-nisrani. Għalkemm iż-żejt li jintuża u dejjem iż-żejt taż-żebbuġa, il-Knisja tiddistingwi iż-żejt li tuża fi 3 kategoriji. Iż-żejt tal-katekumeni li jintuża fil-Magħmudija, iż-żejt tal-Griżma tal-Morda u iż-żejt l-aktar speċjali, iż-żejt tal-Griżma. Dan hu żejt ikkonsagrat nhar ħamis ix-xirka ġewwa l-katedral li miegħu titħallat il-fwieħa u li jintuża fi 3 sagramenti partikolari: il-Magħmudija, il-Konfermazzjoni u l-Ordni Sagri. Dan iż-żejt huwa ta' bilħaq iż-żejt tal-vokazzjoni. Huwa espressjoni tal-għażla speċjali li Alla għamel mal-bniedem. Alla li jagħżel lill-bniedem fil-Magħmudija. Alla li jikkonfermah fil-konfermazzjoni. Alla li jikkonsagra lil xi wħud u jagħżilhom għal missjoni speċjali. Il-Presbiteri u l-isqfijiet huma jiġu midluka b'dan iż-żejt imfewwaħ dakinhar tal-ordinazzjoni meta jgħidu l-iva tagħhom lil Alla. Iż-żejt li juri li l-Ispirtu t'Alla jistrieħ fuqhom. Iż-żejt imfewwaħ għaliex issa n-nisrani midluk bħala Presbiteru huwa msejjaħ biex ixandar fid-dinja kollha il-fwieħa tal-aħbar it-tajba. Iż-żejt infewwaħ huwa żejt tal-għena, iż-żejt tal-ferħ għaliex bil-ministeru tiegħu il-Presbiteru idewwaq lill-bniedem mill-mistrieħ tal-ferħ, l-imħabba ta' Alla għall-bniedem. Huma l-idejn tal-Presbiteri li jiġu midluka b'dan iż-żejt. L-idejn sinjal tax-xogħol u l-ħidma. Għax issa l-ħidma unika tal-Presbiteru huwa li jkun sinjal ħaj tal-preżenza t'Alla, kollaboratur miegħu għall-ferħ tal-umanità. Fil-lingwa Griega, il-medluk huwa msejjaħ Kristos u għalhekk li Ġesu ta' Nażaret jissejjaħ il-Kristu, il-Kristos, għaliex fih kien hemm l-Ispirtu Santu
Huwa proprju għalhekk li d-dixxipli ta' Ġesu jissejħu l-Kristjani għaliex huma jixbħu lil Kristu, għaliex fihom jgħammar l-Ispirtu ta' Kristu. Huwa dak li tfisser kull dilka li huma jirċievu biż-żejt fik jgħammar l-Ispirtu ta' Ġesu. Meta inti midluk, inti Kristos, Kristu, għax bħal fil-każ ta' Ġesu ta' Nażaret, fuqek ukoll jgħammar l-Ispirtu ta' Alla. Fik hemm l-Ispirtu ta' Kristu. Jiena Kristu jista' jlissen kull Nisrani għaliex sa mill-Magħmudija fih jgħammar l-Ispirtu ta' Kristu. Jiena Kristu jista' jlissen il-Presbiteru x'in idejh jindilku biż-żejt tal-Griżma għax minn issa l-qudiem huwa ta' bilħaq il-Kristos, il-midluk ta' Alla li min iħares lejh jara lil Kristu.